Jessu. Halleluja, halleluja, halleluja. Nilqawkom eżiz aħwa Maltin u għawċin għal messaġġ u għalikala oħra spirituali mill-pulptu ta' River of Love fejn daw kollu li indom segwu jekk intom qatt ma ġejtu River of Love, però segwu ġimgħa wara ġimgħa, nħeġġiġkom. F'aħħar mill-aħħar ejja waqtaw il-kurzita u ejja warawna. Halleluja. Il-poplu ta' River of Love huwa ħafna nisbaħ meta tintaqa' miegħu personalment milli toqgħod tara fuq television jew fuq YouTube. Amen. Halleluja. U apparti minn hekk, meta intom taraw fuq YouTube jew Facebook biss, grazzi mulej ta' dawn l-opportunitajiet u ta' dawn il-faċilitajiet, però x'jiġri wara u x'jiġri qabel, inti m'intix tibbenefika minnu. Sewwa, għalhekk inħeġġilkom dawk kollha li tissegwu ejjew u xxirku u ejjew esperjenzaw il-preżenza t'Alla magħna. Kulħadd jitlob miegħi issa stess. Mister Addis, nirringrazzjak ta' dan il-privileġġ li nista' nisma' fil-kumdità il-kelma qaddisa tiegħek. Illum nitolbok minn qalbi mulej kellimni. Ħalli l-kelma tiegħek tinvidli qalbi. Mulej għamel il-kelma tiegħek tqajjimni biex jien inqum għas-sejħa li inti għandek għalija mulej Ġesu. Min qalbi nitolbok Ġesu, la tħallini qatt nibqa' l-istess, ma biddilni, trasformani, biex dejjem insir nixbaħ lilek mulej. U lilek dak kollu li jseħħu jsir f'ħajti, inġib glorja f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fi Ktieb ta' Luqa, kapitlu 5. Kemm minnkom ġieli smajtu il-kelma team? Ġieli smajtu għal-kelma team? Kelma team? Il-kelma team ja bl-Ingliż għandha acronym. Acronym tfisser li għal kull ittra fiha sinifikat. Il-kelma team tista' tagħmilha tfisser hekk ara. Together each achieves more. Bl-Ingliż. Flimkien kull wieħed jakkusta iktar. Ġieli smajtu għadi? Kaman mikon għatma smajtu għadi. Għatma smajtu għadi. Kolħat jgħida warajja. Team, together, each, ġifiri kull individu, achieves, jakkusta, jew jilħaq, iktar. Ġifiri, fi grupp, f'konċett ta' team, kull individu igawdi iktar milli jekk jaħdem waħdu. Is-saltna tal-la hija team. Ismawni, jena nħobb narhom ħafna il-films ta' superheroes. Għaw ċertu films illum il-ġurnata speċjalment daw l-aħħar sentej tlieta ġew naqra saru naqra perversi. Imma nħobb nara bħal films bħal Captain America, Superman, Spider-Man, Hulk, jinnaf Wonder Woman. Insomma, daw l-affari. Għandhom stejjer zbieħ. Hemm suġġett interessanti warajhom daw. Imma ħanejdu jekk, hemm suġġett, hemm moralità warajhom u jaġbuni. U dawn ma jkunu 1 in a million jew in a billion. Però fil-ġisem ta' Kristu ma jeżistux dawk. There is no Wonder Woman, although there are many wandering Christians, unfortunately. Imma there is no Superman in the body of Christ. Only Jesus is the super one. Amen. Fil-ġisem ta' Kristu m'hemm l-ebda Superman. Kull pastor, kull apostlu, kull disċiplu ma jistax jopera waħdu u qatt mill-bidu tal-konverżjoni tiegħek sakemm Alla jsejħlek biex tkun il-ġenna miegħu, qatt minn tibsejjaħ biex topera waħdek. Amen. Infatti, jekk b'xi mod topera waħdek bħala Kristjan, min tix topera sew u titissaqsi lek nifsek sew b'senċerità onesta quddiem il-mulej. Jiena qiegħed sew mal-mulej. Jiena qiegħed sew fil-ġisem ta' Kristu. Għaliex jiena u inti nissejħu organi parti minn ġisem. Nissejħu l-ġisem ta' Kristu b'mod globali, b'mod individwali nissejħu l-ġisem ta' Kristu. U skont l-ewwel Korintin kapitlu 12 Pawlu jiftaħ fuq għadi li kull wieħed minna huwa organu fil-ġisem ta' Kristu u kull wieħed huwa importanti u bżonjus.
U sfortuna hija li mhux l-ewwel darba li ntaqa' bosta Kristjani li l-attitudni tagħhom qishom Alla m'għandu bżonni, jiena mhux għax Alla jiġifieri għandu bżonnok ħanidu hekk. Imma Alla għażel, l-Alla li jista' kollox, għażel li dak li jrid jagħmel fuq din l-art ma jagħmlux waħdu imma jrid u jixtieq juża kull wieħed minnkom. Jiġifieri fil-ġisem ta' Kristu m'hemm ħadd li huwa moħħli, ħadd m'hemm ħadd żejjed, kull wieħed minna għandek ir-rwol. Ħantikom eżempju oħra. Kull binja, kemm minnkom intom meta tidħlu f'dil-binja u tgħidu kemm importanti dil-ġebla. Kemm importanti dal-feles. Kemm importanti dal-kantun. Imna, ġili taħsbu hekk intom? Neħħieħ tkun taf kemm importanti. Tifhmu? Jiġifieri kull bniedem, kull Kristjan, kull min huwa parti membru fil-ġisem ta' Kristu, inti għandek ir-rwol. U ħanejdilkom il-biċċa xu. Jekk kulħadd din kieku God's dream come true. Mhux Gordon's dream. God's dream come true. Li kieku kulħadd jagħmel semu. Kieku dak li River of Love sissamre f'dawn l-aħħar 20 sena huwa ċuċċata dej dak li Alla jixtieq jagħmel fil-kumplament tas-snin sakemm għadna fuq din l-art. Jitatta dak li Alla vera jixtieq jagħmel li kieku l-membri kollha, dawk kollha li huma parti minn din ix-xirka pereżempju. Ma jiena nitkellem għal ġisem Kristu kollu, imma nitkellem jiena bħala raj fuq din il-merħla. Li hu kull wieħed minnkom, kull min hu parti minn din il-merħla li huma numru sostanzjali nagħtu glorja lil Alla. U ħafna għaddew minn hawn. Li xi wħud minnhom qegħdin knejjes oħrajn, xi wħud minnhom qegħdin fuori ordine, xi wħud minnhom qegħdin fid-dinja. Ma li kieku kollha vera jifhmu li mhux tal-li biss int importanti, tal-li s-sejħa tiegħek mhux li tkun apostlu ta' jew tkun pastor, jew evangelist, jew teacher, jew profeta, li tkun membru fil-ġisem ta' Kristu. Li kieku tifhem din kemm hi vera importanti, li kull membru irid jagħti rendikont lill-Alla. Tax fej poġġik kemm vera inti kontribwixxejt tal-binja mhux il-ġebel biss għalkemm għandna bżonn il-binja tal-ġebel, imma kemm ikkontribwixxejt inti għall-binja tal-ġisem ta' Kristu. Imsieken dawk li jikkontribwixxu għat-tifrik tal-ġisem ta' Kristu. Imsieken ħafna. Imsieken ħafna. Il-mulej jtihom il-grazzja u xekad minnhom qed jaraw jtihom il-grazzja u jitfa' fuqek bimħabba ngħidlek il-biża' tal-Alla biex inti tifhem li kull wieħed minna fil-ġisem ta' Kristu inkluż jien ħanatu rendikont l-Alla. Aħna għandna l-kunċett, avolja aħna Kristjani, ħafna minna għadhom bil-mentalità għalkemm imwielda minn ġdid, għadhom bil-mentalità jien ħammur il-Knisja. Int il-Knisja. U l-Knisja tinġabar f'post partikolari biex iwettqu l-missjoni li Alla għandu għall-Knisja lokali u għall-Knisja globali. Issa, ħankun teoloġiku hawnhekk. Kull membru fil-ġisem ta' Kristu, jekk qalbhom hija ġenwina għal mulej, huma salvati u huma parti minn ġisem ta' Kristu globali. Però mhux kull grupp huwa Knisja. Meta Ġesu indirizza s-seba' knejjes fl-Apokalissi, dejjem indirizza l-pastor, mhux qatt jindirizzhom wieħed kollha kemm huma. Biex min ma jemminx f'dan il-kunċett, you are in spiritual, serious, doctrinal error. You may love Jesus more than me. Qabli inti tħobb il-Ġesu aktar minni. Imma f'dan il-punt, you are in error. Ma mhux fuq dak nitkellem. Allura kulħadd
U għet ngħid għalhekk, mhux għal xi ċertu nies partikolari ta' kemm inni nagħmel xogħol pastorali 20 sena u kemm inni Kristjan 30 sena, nara bosta Kristjani li jgħidu jkunu Kristjani u għata ngħidilkom insejqhom fejn qed tixxierek, jiena tgħidlix immur il-Knisja, tgħidlix noqgħod niġi l-fellowship, toqgħodx tagħmilix obbligi ħili torbotnix. U attenta x'hekk ma ntrabatx int waħdek. Meta tintrabat inti mhux mal-pastor tintrabat għalkemm il-pastor ħajbirkek u inti titbirek il-pastor, qed tintrabat ma' Kristu. U jekk m'għandekx rabta ma' Kristu m'inti salva xejn. Għax rabta tfisser jien għandi patt. Għandi patt. Imma dik hija dottrina importanti u healthy u li ħafna Kristjani għandhom bżonn jitalmuha, imma qed nitkellem illum fuq l-importanza li kull membru jagħti semu biex iktar flimkien il-kol kemm aħna nakkwistaw iktar għal-mulej. Do you understand? Iktar ma nkunu, jiena nemmen il-Alla għandu opra u jopra f'kull moviment differenti. Għaliex nemmen li hemm xmara waħda li ħirġa minn fuq it-tron, minn taħt it-tron talla, u titkellem fuq fil-ktib ta' Eżekjel, ma f'din ix-xmara hemm ħafna vini. Xejdulhom dawk? Xejdulhom? Tributaries, dak x'taħbad dik. Ħawwadni ħanifmek. Polipedia, xi tfisser di? Daw il-vejn żejdulhom, tifhmun il-vini, imma xmara waħda. Issa jiena ħaninkludi il-dawk kollu ma ġenwina ta' Kristu ma parti minn vera din il-xmara. Aħna nsertajn dan nisimaw, jisimna xmara ta' mħabba. U jalla dejjem hekk inkunu, hemm sajħa dejjem tkun xmara ta' mħabba l-kulħadd mhux għall biss, għal kull minnu vera huwa ta' Kristu. Sewwa, imma qed ngħidilkom dal-kliem għaliex fl-esperjenza tiegħi ħafna meta jkunu skoprew il-Kristu, waħda mill-iktar xewqat bażiċi u li kważi kull Kristjan ġdid jgħid taf x'inhi kemm nixtieq li kieku aħna l-Kristjani kollha ninaqdu, kemm hawn minnkom ġilettu għadi. Praise God. Ħanidek fil-ġenna ħankunu l-koll fl-imkien. Sewwa. Imma bħalma tafu hemm challenges kbar biex dak il-kunċett iseħħ. U dak mhux Malta biss dak mad-dinja kollha tul iż-żminijiet, tul 2000 sena Kristjaneżmu. Sewwa, imma xorta waħda rridu nħobbu xi volja mhux bil-fors dejjem naqblu fuq kollox. Issa, jiena mhux ħadħol f'affarijiet oħrajn, imma il-kunċett huwa din li nixtieqkom li taqbdu dan il-frażi u dan il-ħsieb qabdu sew. Nemmen konvinzjoni soda li waħda mir-raġunijiet li ħafna Kristjani, knejjes, movimenti tal-Ispiritu Santu li Alla jopera mill-knejjes, għadna ma rajniex dak li naraw fit-Testament Ġdid, speċjalment fl-Atti tal-Apostli, għaliex għalkemm hemm struttura u hemm ġerarkija anke fil-Testament Ġdid, imma ħafna jinsew dik l-intimità, dik l-importanti li inti diġà titaxxa u tiġà kuntent li inti il-fatt li inti diġà eben u bint Alla tiġà iktar milli biżejjed għalik. U once li ninsew dak li huwa l-aktar huwa importanti u li taxxaq l-iktar Alla bih, nibdew naspiraw, dak jisufrot, nispiraw għal, ismawni, għal pożizzjonijiet u titli u rikonoxximenti. Ġifieri irrid inkun rikonoxxut. Li kieku il-kunċett ta' rrid inkun rikonoxxut u rrid pożizzjoni u rrid titlu, kieku din ma tkunx fattur prinċipali fil-ġisem ta' Kristu, kieku naħseb iktar tkun iktar faċli li nakkwistaw aktar.
Għas-saltna talla, mhux ngħidlek għalik personali, għalkemm meta ngawdu bħala grupp, ngawdi bħala ġema, kull ġema ħadd gawdi iktar ukoll fuq livell individwali. Qed tifhmu qed ngħidilkom qed tifhmu? Alleluja. Għaliex ħafna sfortunatament iridu s-suċċess, imma jekk tgħidilhom m'intix ħadd tidher. Imma tistennix il-grazzi. Ma minuta ftit ħanitlob fuqha. ħanaħsibha. Le naħseb il-mulejta, il-mulej naħseb qed jurini xi ħaġa differenti. M'għandix dubju. Hemm xi ħadd li kien qal quote darba kien bl-Ingliż xi ħaġa hekk. How much more the body of Christ would truly achieve if whoever achieves it, whoever whom God achieves it through will not be an issue. Xi ġifieri? Ġifieri, jekk aħna bħala River of Love, familja ta' River of Love, li għandna ftit mijiet nirringrazzaw il-Alla meta l-ġemma kollha tiġi flimkien. Li kieku ma tagħmilx differenza minn ħajħu l-Krittu. Taħseb li tagħmel xi differenza fil-ġisem ta' Kristu? Taħseb? Ejn nibdew speċjalment minn mindu bdiet din il-Knisja, il-pjantata, meta jiena bil-grazzja tal-Alla kontra r-rida naturali tiegħi il-mulej batni Malta biex nibda xogħol Malta. U bdejna. U rajna eluf ta' nies. Li kieku ma kienx issue ta' min taħat għaddi l-iktar, min ħajder l-iktar, min ħajjieħu meta ħan niġi appuntati jiena pass, kemm għandhom niġi biex nbieħ, kemm għandhom biex niġi appuntat. Li kieku that was not an issue, you'll be surprised how much more we will truly achieve. Dan mhux konċett River of Love ta' dan konċett beda fis-sema. Luċifru li kellu l-ogħla post wara Alla u kol ma kienx kuntent. Ġesu li kien ħaġa waħda f'Alla jekk tara lilu tara l-Alla. Nafu li kien fil-liħa tal-lemin talla mill-eternità passata u għall-eternità futur. U xtajlek iskrittura? Xejjen lilu nifsu, sar skjaf, sar zero, ma fittix pożizzjoni, titli u importanza u rikonoxximent. Isma, it-titli hemm postom. Pastor mhux titlu, pastor huwa diskrezzjoni ta' job. Xi tfisser? Jiġifieri, meta xi ħadd jgħid jien pastor, nemmen irid jiġi mibgħut jew sewwa jew jiġu mibgħuta. Mbagħad ikun hemm xogħol pastorali, il xi ħadd jgħidlu pastor mhux għax titlu, bħalma tgħid xi ħadd papa. Ma tistax tgħid xi ħadd papa jekk m'għandux tfal. Jiġifieri huwa x-xogħol li tik id-diskrezzjoni ta' biex inti tiġi msejjaħ. Jekk xi ħadd huwa msejjaħ apostlu, mhux għax ommu għalklu int apostlu. Għax ix-xogħol u l-frott tiegħu juri li huwa ta' apostlu. Mbagħad jiġi qed ngħidilkom dal-affarijiet biex għax f'moħħ jibdew għaddejn ħafna. Imma mela għalfejn toqgħod tgħid lil li tista' tgħidli l-ħmara. Ma tantx jaqbillek quddiem Alla lik għax kont tkun iddiżonorabbli, imma tifhem? Hemm l-element ta' unur u rispett fis-saltna, imma llum il-mulej li l-kelma li jrid iwassal lilkom poplu River of Love, poplu River of Love hemm barra li suppost qegħdin ġew. U poplu River of Love li bħalissa tissegwi fuq YouTube u Facebook u l-mulej tikellimkom. Morru ktib tal-Luqa kapitlu 5. Għedlu Spiritu Santu kellimni. Vers 1. Darba kotra bdiet tros fuqu biex tisma' l-kelma tal-Alla. Ġesu kien qiegħed f'xatt l-għadira tal-mellieħa ta' Ġeneżaret. U ra żewġ dajjes qegħdin max-xatt. Is-sajjieda kienu niżlu minn fuqhom u kienu qegħdin jaħslu l-xbik. Tela fuq waħda minnhom, fuq waħda mid-dajjes, li kienet ta' Ximun ta' Pietru. U talbu jaqla kemm xejn il-barra mill-art imbagħad qagħad bil-qiegħda u beda jgħallem lin-nies mid-dajsa. Kulħadd jgħid il-mulej. Jgħidlu Ġesu, ejja fid-dajsa
tiegħi. ħafna jridu jaħdmu għal mulej minflok jaħdmu mal mulej. Jekk inti ħad taħdem għal mulej, ħad fittex promozzjoni, pożizzjoni, attenzjoni. Jekk tibda taħdem mal-mulej, daw kollha ma tfittihomx. U jekk jiġu moti għalilek għax inti denju tagħhom, xorta tibqa' b'rasek baxxa, tibqa' umli u tiftakar li inti qed taħdem mal-mulej. Mal-mulej. Mhux qed taħdem għalik biex tkabbar il-ministeru tiegħek jew inkella kliem aħjar l-imperu tiegħek. Allura ħafna irdu jqogħdu attenti, jiena vera qed naħdem biex nibni s-saltna jew l-imperu tiegħi. U jekk jiena ma niġi moti krittu, ma niġix rikonoxxut, inkompli nagħmel dak li qed nagħmel. You'll be surprised f'20 sena pastorali li mhux l-ewwel darba jgħidu li imma int qatt ma rrangrazzjajtni, qatt ma rikonoxxejtni, qatt ma tajtni pożizzjoni. Niftakar li xi ħadd jitkellem hekk fil-Bibja ta' x'kien jismu. Ma nafx. Ma naf li jgħidulu aħna ngħidulu bil-leben inħali. Meta kellu kollox, ma kien jonqsu xejn. Allu inti qatt ma tajtni xejn. U li bejn il-ħali mhux dak biss ta' anke dak li baqa' ġew baqa' wara. Għax dak kellu kollox u daqqa waħda li misru għallu qatt ma tajtni xejn, qed intorrajdi. Qatt ma kellek xejn, dak kollu li kelli jiena dak hemm tiegħek. Għax il-bniedem ifittex bħalma fittex Luċifru id-tentazzjoni tad-demonju. Attention. Glory, importance. Ħantikom eżempju. Fis-saltna kull wieħed aħna kollha kemm aħna. U jiena nemmena b'wiċċi minn quddiem għax anke jiena nipprattika. Aħna kollha msejħin biex nagħtu d-deċma u l-offerti. Però mbagħad hawn min Alla birku finanzjarment iktar minn ħadd ieħor. Sewwa, u l-Bibja titkellem fuqhom u inti immaġna qed nibnu knisja, qed nibnu missjoni, by the way, aħna mhux dillna kien knisja qed nibnu ta'. Bħalissa qed nfittxu wiċċ il-mulej, qed nitolbu jekk immorrux nibnu knisja oħra ġewwa l-Uganda. Issa nħammorru l-Italja biex nistabilixxu xogħol ieħor. Jiġifieri minn dan ix-xogħol qed joħroġ ħafna xogħol. U Alla joħroġ. ħaġa waħda biss nixtieq li nemmen hija l-istess ħaġa li xtieq għall-mulej. Li joħroġ bordni u ma joħroġ sew. Jekk il-bejbi rid jitwieled, twieled! Ma toħroġ qabel ma żmienek għax inhi ħad tiġi prematur. Jekk Alla se jaħlek għal xi ministeru, stenna x'aġla għandek. Darba kien hemm waħda qalt li Pastor Ġesu dal-waqt ġej. Qalt li għamena ħarja dal-waqt Ġesu ġej. Minn dak Alla għaddew 8 snin, din l-Aziza bint, grazzi Ġesu għalija, wara li għaddew turrum problemi seri, il-mulej ġabha f'sensija. Xtaqt li ħada naqra għażmin minn 8 snin, imma fl-aħħar rat id-dawl. Għaliex meta il-proverbji Malti tista' tżidu mal-Bibja. Tista' tagħmlu Gordon chapter 1 verse 3 and 4. Il-qattusa ġalija tista' todda mal-Bibja di għax huwa prinċipju tas-saltna wkoll. Jekk xi darba tħossok imma għax maġġel, malajr. Alla qatt mu maġġel. Tant li mhux maġġel li 2000 sena ilha għalenna ġej malajr. Li kieku maġġel qed jistenna aktar minn 2000 sena biex jiġi. U għadu ma ġiex. U għaw ħafna nemmen fil-minġa tal-Ġesu, però ħanirkom xi ħaġa tgħidu l-ħadd.
jiena minix maġġel. Nuħu pjaċir meta nara nies isalvaw, nies ifiqu, nies jinħelsu. Fil-ġenna mhux ħanarawhom dal-affarijiet. I'm thinking a bit different, okay? All right. Ġifieri, enjoy Christianity now. Amen. Hallelujah. Ovvjament il-ġenna ħajkun hemm affarijiet li laqqas nistgħu naħolmuhom illum. Sewwa, imma ġla. It's okay. Don't worry. Hemm żmien, hemm staġun. U ħafna Kristjani dik jimmissjaw, l-istaġun. Amen. Anyway, so ħankomplu. Mela Ġesu daħal fid-dajsa. Meta temm li kellu jgħid qal lil xmun, aqda fil-barra fil-font. Where? Aqda fil-barra fil-font. Tara fejn ħajbatek il-mulej. Aqda fil-barra fil-font. U kalaw iġbik ta'kom għas-sajd. Ejt iġbik ta'kom. Mux iġbik tijaj. U laqas iġbik tijaw. Iġbik ta'kom. Importanti li kulħadd jaqbad iġbik fl-imkien. Iġbik ta'kom. Amen. Wieġbu xmunu qallu ma'allem. Għamilna lejl sħiħ nitħabtu u ma qbadna xejn. Żgur. Titnejdilkom għaliex. Għandikom revelazzjoni, hemmhekk ta' qiegħda ra. Qiegħda bej vers 5 u 6 in between. Għaliex meta marru jistadu kull dajsa għar-rashom, ir-riżultat kien ftit jew xejn. Ma meta qabdu l-koll fl-imkien iġbik fl-imkien u kulħadd qabad id-dajjes fl-imkien, ir-riżultat qabda kbira aktar. U r-riżultat kien iktar ħut u iktar malajr. Kulħadd jgħidha together each achieves more. The key is together. Imma ħafna Kristjani iridu jaħdmu għar-rashom. L-iritin, il-ministeru tiegħi anke taf dik il-kelma dejqani jiena sa mhux sagrileġġ ta' billi tgħidha di. Imma meta nisma' għax jien għandi l-ministeru tiegħi. Be careful. Vera l-ministeru Alla fdaħ lilek u inti ta' tirendu kont għal dak li veda lilek. Imma fil-versanza kelma, xej ta' mija tiegħi. Għaz inti minti tiegħek. Xej. Imma peress li fdajulek, titta tirendu konta għalih. U titta tirendu konta għalih, taf għalix, għax mux tijak. Kull ma inti biss il-manager. Li kieku ħafna minn flok jipprovaw jaħdmu għal Ġesu, jaħdmu ma' Ġesu, jifqu jfittxu biex jibnu l-ministeru tagħhom. U jindunaw li meta inti tiġal l-appoġġik f'ministeru. Sewwa, u inti tgħid ħanaqbad iġbik fl-imkien maħuti u nibnu u l-kol kemm aħna ħangawdu, kull wieħed minna huwa importanti. Hemm min ħajaqbad iġbik, hemm min ħajnaddaf iġbik, hemm min ħajnaddaf il-ħut, hemm min ħajjaqbad bil-ganċu jtella l-ħut, hemm min ħajqgħod jiekol il-ħut, hemm min ħajqgħod isajjar il-ħut, hemm min ħajsajjar id-dajsa. Għax jagħmilha fuq in-nar. Hemm min ħajqgħod isaħħan idejh dejjedna. Hemm ħafna rwoli biex flimkien each achieves more. L-individualizmu fil-ġisem ta' Kristu mhuwiex healthy. When we as body of Christ we think I and me, it becomes idolatry. Write it down, make it a saying. When I make it about I and me, it becomes idolatry. But when we make it about we, hija xi ħaġa li toġob il-Alla. Because is-saltna it's about we, not me or I. Amen. Ma'allem għamilna lej sħiħ nitħabtu u ma qbadna xejn. Imma laqija tgħid int ħankala xbik.
Ek għamlu, mux ek għamel, ek għamlu. U għabdu kotra kbira taħħuk li xbik taħħom kien għoddu nqasam. Wow. Do you know what you call that? Overflow. Revival. Abbondanza. Meta fl-esperienza tiegħi f'daw l-20 sena xogħol pastorali, meta nara li River of Love kulħadd jaħdem fl-imkien, innota il-Knisja tissaħħaħ. Il-poplu jiġi inkoraġġut. Minn flok infittex il-ministeru tiegħi u l-pożizzjoni tiegħi u t-titlu tiegħi imma dak li nagħmlu għal-ġid tal-Knisja, għal-ġid tas-saltna u għall-glorja ta' Alla x'kollox huwa tiegħu. Kollox huwa tiegħu. Il-Knisja tikber fin-numri, fil-kwalità, fil-kwantità. Tant qabdu ħut fl-imkien daw, meta ħadmu fl-imkien, kulħadd jgħidha meta ħadmu fl-imkien, qabdu iktar ħut. Issa jiena ma nifhimx fis-sajd, nifhem fil-ħut, għax meta mmur Nikola tgħid kemm inħobba. Ma nifhimx fil-ħut laqgħa xejn. Imma nħobbu l-ħut, nħobbu l-fish food. Anyway, il-seafood. Imma bil-fors li anka f'kull xogħol, f'kull sejħa, f'kull ministeru, kulħadd għandu r-rwol tiegħu. Pietru kellu r-rwol tiegħu. Ħu Pietru kellu r-rwol tiegħu. Il-ħaddiema li jaħdmu ma' Pietru kellu r-rwol tiegħu. Amen. Għalhekk għamlu sinjal lil sħabhom li kienu fid-dajsa l-oħra biex jiġu jgħinuhom. Daw ġew u mlew iż-żewġ dajjes isimgħuha meta naħdmu fl-imkien. Iktar they achieve more. Meta naħdmu fl-imkien, each achieves more. Tidindikom rivelazzjoni? Minn punto naturali, isimgħuni sewwa, f'isem Ġesu Kristu il-mulej jitarrax l-dewwa u jiftaħ il-widnejn ta' dawk vera ġenwini ta' Kristu. Mur ħares fid-dinja ma' pajjiżi differenti u għara liema movimenti u knejjes li ktar għamlu ħoss. Iżmawni. Għaliex kull ma qed jisma' ħajinterpreta dak li kan ngħid. Sa ċertu punt għandek kojsir, għax kulħadd ħajsimgħu u ħajsimgħu mill-lenti tiegħu. Però jekk inti tmur l-Afrika f'pajjiżi f'bliet, tinnota fejn hemm knejjes ta' ammont sostanzjali u li qed jaħdmu flimkien, il-gvern jispiċċa ġieli anke sponsorja x-xogħol ta' dik il-Knisja għax ikunu qed jgħinu l-pajjiż. Jekk inti għandek, ħantika għajna mill-mod Knisja ta' Elfruħ li hija mega church għal pajjiżna żgur, anke f'ħafna postijiet fid-dinja. Imma kieku minn dawn l-elf kollha jinqasmu u jisiru kollha gruppi żgħar. Mhux qed ngħidlek li mhux ħajamlu effett, jagħmlu effett. Imma li ma jistgħux jaqbdu ħafna iktar ħut issa flimkien għax issa qed jinfiqed mill-firda. Ix-xitan jaf x'inhi l-istrateġija. Together they gather more. You split them and you divide them and they gather less. Meta daw ħarġu bid-dajjes kulħadd jaħdem għal rasu, ma qabdu xejn ħut. Meta ħadmu flimkien. Kulħadd ġibet l-xbik, kulħadd tefa' xbik flimkien u għamlu x-xogħol tagħhom xi ħaġa komuni flimkien, qabdu ħafna iktar ħut li iktar mill-istennew. Għaliex l-iskrittura tgħid fis-Salmi 133 tgħidlek li Alla jbierek fejn hemm jitfa' barka speċjali fejn hemm
laqda. U hemm ħafna jissejħu waqda mingħajr ma huma maquda. U x-xitan huwa makak. U l-ewwel ma jġiblek id-diżunità u nuqqas ta' għaqda jamina, jibda jpoġġilek ħsibijiet. U inti insejt il-barka, il-barkiet li rajt, il-qawwa l-esperjenzajt, il-ħelsin li rajt, il-fejqan li missejt, li daw saru fil-maġġoranza mhux one-on-one, għal-kemm isiru u għalla mhux ħan illimitaw. Imma ħafna drabi fil-ġemma fejn huma maquda, fema waħda, il-koll jaqbdu u jiġbdu fl-imkien. Amen aħwa? Il-mulej għoġob jonara il-River of Love issa b'missjonijiet diversi. U aħna għandna ħafna xogħol u qed jiżdied ix-xogħol. Qed jiżdied ix-xogħol biex aħna naħdmu fl-imkien u biex inkunu aktar effettivi. Ismawni, intom kontu tafu u nagħtu glorja lillah. Sa 20 sena ilu il-Kristjaneżmu kważi ħadd ma kien jaf bih f'Malta. Tafu? Illum hawn x'imkien fejn ħadd fejn in-nies semgħu bil-Kristjaneżmu? Illum koll imkien Malta semgħu bil-Kristjaneżmu. Kien hawn pockets żgħar. Imma l-news infirex meta Alla oġbu b'mod divin apostoliku stabbilixxa dan ix-xogħol ta' River of Love. U dik ħadd ma jista' jiġħadha. Qabel kienu jħaltuna intom tal-Ġehova, ma aħniex tal-Ġehova, aħna ta' Kristu. Kristjani. Kemm importanti li naħdmu fl-imkien. Isimgħuni aħwa, żomm di f'moħħok. Meta l-Knisja taħdem fl-imkien, kulħadd iżomm ir-rwol tiegħu jagħmel ix-xogħol li ġie fdat, immett idejh f'xi tip ta' xogħol biex jagħmel xi ħaġa. M'hemm tkun bżonn tkun xi ħaġa kbira, imma tkun xi ħaġa importanti għal dak il-moviment, għal dik il-Knisja, għal dak ix-xogħol, għal dik il-missjoni. U quddiem Alla il-premju tiegħek ikun daqs tal-ikbar apostlu. L-istess, jekk inti tagħmlu minn qalbek u b'fedeltà. Sfortunatament imma ħafna jfittxu il-promozzjoni. Minflok jfittxu knisja fejn jikbru jkabru jfittxu pulptu. Jfittxu rikonoxximent. Aħna l-kol kemm aħna meta Alla jsejħilna, imsejħilna number 1 kulħadd jgħidha warajja biex inġibu glorja lilu. Meta ismawni aħwa. Alla ma jirċevix glorja fejn tiġi miżruha id-diviżjoni u l-konfużjoni. Dawk huma l-frott tad-demonju. Alla m'għandux x'aqsam xejn bihom. Xejn. Dak naf li ċertu nies li wis probabbli jkunu qed iżegwu dan il-messaġġ ħajjgħidu qabli joħduha personali. Però oħduha with a pinch of salt with love, sewwa with humility. Fittax qalbek intumli, kapaċi tirċievi din l-istruzzjoni. Sewwa, dak li qed jagħmel qed inġib il-Alla glorja. Tarax il-ħabib tiegħek tal-li qed jgħid praise the Lord, glory to God u li joħordej. Mod globali. Qed iġib glorja lill-Alla. Number 2. Dak li Alla sejjaħlek biex tagħmel qiegħed jibni l-Knisja u s-saltna talla. Jew bil-kontra, qed ikisser il-Knisja. Qed iġib skandlu fil-Knisja. Qed iġġib inti b'dak li Alla sejjaħlek tagħmel, qed iġġib tisħiħ fil-Knisja fuq livell lokali. Biex tibni l-ġisem ta' Kristu fejn inti ġejt imħawwel, fejn twilit mill-ġdid, fejn inti bdejt tiskopri l-Kristu. Għaw min twilit mill-ġdid ma' ħabbejtek. Jew ma' God TV, jew ma' YouTube. Dak ma jfissirx li issa YouTube huwa missierek spirituali. Għax naf li għaw minn sab il-Kristu forsi kienet jaqra l-Bibja waħdu. Ma waqas li l-mulej jippjantak, ħawlek,
u bdejt tikber u ġejt imrawwem u ġejt ikkurat, taken care of, issa sir parti minn familja. Amen? Halleluja. Ma nistawx naqdu verament lill-Alla jekk jiena moħħni fija. Id-dritt tiegħi. Where is my right? Preferija bl-Ingliż. The problem is that many seek their right instead of what is right. Problema hija li nfaċċi jfittxu ħafna dak li huwa sew, jfittxu dak li jaqbel lilhom. Taf x'jgħid Pawlu? Morru fi ktieb ta' Pawlu għafelet imbili bejnej. U jalla din qatt Alla ma jista' jgħidha fuqek. Anzi, jalla qatt l-ebda bniedem tal-la raġel jew mara, oħtok jew huk, qatt ma jista' jakkużak bija lilek. Sewwa, u jekk xi ħadd jakkużak bija jew jippunta żbaħ bih, number one, irid joqgħod attent u jew stess biex ma jkunx qed jagħmlu l-istess ħaġa. Imma għalax qal Pawlu, dix jgħid Pawlu, b'mod ġenerali titkellem jiena, vers 19. Nittama fil-mulej Ġesu li nibatilkom malaj li qed jgħid il-Knisja ta' Efasu, hekk min jista' jiżbal, nibatilkom il-Timotju biex nieħu r-ruħ, insomma, waħda mill-knejjes li kien iffonda Pawlu. Jien baħbarkom, ġifieri bagħtu lill-ibnu spiritwali biex ikun jaf kif huma sejrin, sewwa aħna llum il-ġurnata, onestament qed ngħidilkom ta'. Illum il-ġurnata jiena nista' nibgħat minnkom pajjiżi differenti biex nagħmlu x-xogħol dak li bdejt jiena tkompli ħin. U qed jiżdied ix-xogħol. Biex nieħu r-ruħ jien ukoll baħbarkom. Il-ħadd m'għandi bħal Timotju li minn qalbu jieħu ħsiebkom sewwa. Għaliex? Hawnhekk ħanilfes il-kallu ta' xi ħadd b'imħabba u ma ħansemmi l-isem ta' ħadd. Hemm Alla Timotju ma qallux dan mhux il-vapur tiegħi? Xi ħadd tażiż li qabad u abbanduna il-vapur u ħalla merħla aħwa li Alla kien fdalhom għax ħaseb għar-rasu u għar-rasa u għar-rasum milli ħasbu għal x'inhu taġid għal vapur li Alla fdali, għal merħla li Alla fdali. Għar ma tasbux li daw l-affarijiet ġodda, daw affarijiet ilhom isiru mill-inqas 2000 sena. Il-ħadd m'għandi bħalu li minn qalbu juħsibkom sewwa. Kull ħadd tisimgħu għadi, hawnhekk Pawlu għamilha b'mod iktar wiesa'. M'għandx ħanejt bħal Pawlina, ma nemminx li kull ħadd, għax hawn grazzi ħafna minnkom u ħafna nies li Alla bat ma' dan il-pulptu, ma' din il-altar li Alla stabilixxa li għandhom qalba mal-Knisja u għandhom qalba mal din il-viżjoni. Kulħadd tifittex li jaqbel lilu u mhux dak li huwa ta' Kristu Ġesu. Intom tafu bit-tiġrib tiegħu kif bħal iben ma' missieru ħadem miegħu għat-tixrid tal-Vanġelu. Amen aħwa? Tabdu xi ħaġa? Alleluja. Morru fi ktieb tal-Atti tal-Apostli kapitlu 4. Idu Spiritu Santu kellimni. Halleluja. Li kieku aħna kull membru bħalma jgħid l-ewwel Korintin kapitlu 12, Pawli jgħid li kull membru huwa importanti anke dawk li forsi l-inqas li aħna naħsbu li huma importanti. Huma importanti ħafna. Kemm minnkom bħalissa taħsbu fuq subajkom iż-żgħir tas-sieq l-leminija? Qed taħseb fuq subajk iż-żgħir tas-sieq l-leminija bħalissa? Kont qed taħseb waqt li titkellem kont qed taħseb fuq subajk. Kemm inħobbok, kemm inti prezzjuż. Aziz seba ta' saqajja, sabajja żgħir, imnalla tkun int. Tumma l-bib ħala taħseb x'għadu ma taħseb xi. Ħatara kemm isir importanti f'daqqa waħda. Qed tifhmuha biex hemmhekk inti tiftakar li ħadd mhuwiex importanti, inti importanti,
Inni ringrazzja l-Alla li subajja żgħar ta' saqajja tal-Enemanija, ma għax argumenta ma subajja żgħar ta' saqajja xallugija. U ma għax argumenta ma subajja l-kbir. Jew ma mnieħri. Subajja sa' saqajja li lejn qed nkun imieħri. Għax jrid nider. Għax mhux fair dejjem tidher int. Immaġina mnieħri qogħdu jargumentaw Marku btejja. Mustewa, xina inti dejjem li dejjem tattini u mnieħrek dejjem ikxuf, dejjem jidher fil-bera. Nifhem li fil-ġisem ta' Kristu hemm membri li huma prominenti li jridu ma jridux, bil-forsi jridu jidhru. Bil-forsi jridu jidhru. Meta xi ħadd jgħidli, ma kemm niddejjaq nara fuq it-television inti għattilu, inti għamel kutra, u għad isma' l-kalma. Għamel li żar, mhux ħaneħu għalija. Mhux ħaneħu għalija. L-importanti li tisma' l-kelma tal-Alla. Amen. Halleluja. Jiena nisma' ħafna messaġġi ma noqgħodx nara l-preacher jew nara kemm ħallu jew ħelwa whatever. Sewwa, l-kelma tal-Alla jiena nirċievi l-kelma tal-Alla. Amen. Aj, ma kemm ma nifilħux, inti min għalek biex qod terfani. Halleluja. Sewwa. L-iskrittura tgħidlek fil-ktieb tal-Proverbi tgħidlek id-don tiegħek, id-don li Alla poġġa fi ħajtek jew doni, Alla ħajużom u ħajwittulek it-triq. Amen. Halleluja. Ħallix id-don stess li Alla tak jikkondannak f'Mattew kapitlu 25 vers 19. Ġesu jgħid li għad jiġi jum fejn ħajitlob kont minn kull wieħed minna. Tgħid li ma passer, jiena mhux bħalek, jew bħal dik, jew bħal dak. Inti għandek ħafna doni titkellem bil-Ingliż, bil-Ċiniż, bil-Ġappuniż. Sewwa, u jiena bil-Malti, bil-kemm. Isma'. Jekk inti titkellem bil-Malti, uża il-lingwa li tak, uża. That's it. Ħanejdlek, Alla lilek ħajdalbok rendi konta dan don wieħed. Għal min ħajrid jagħti rendi konta 5. Minu l-aħjar quddiem Alla dak li. Dak li għandu wieħed. Sewwa, ġifieri toġ jekk taħsibx li min għandu iktar doni jew jidher iktar għandu xi iktar privileġġi minnek quddiem Alla, anzi għandu ġudizzju ħafna ikbar minnek quddiem Alla. Għalhekk ħanilkom dal-weekend tal-bosta preachers, bosta pastors u bosta nies fil-Knisja. Dan il-pulptu huwa distruzzjoni ta' ħafna Kristjani. Kemm il-darba semmejtilkom intom ma zaħwa li tidgħu tkantaw u l-mużika u titpritkaw. Oqgħodu attenti għax dal-pulptu, mhux dal-pulptu ġifieri da speċifikament, ġifieri il-fatt li inti tibda tidher, sabiħa jekk għandek don, imma kemm hu perikolus, kemm ħafna jiġu mnefħa u jispiċċaw corrupted. Corrupted. In-nibċsa. Infatti l-iskrittura tgħidlek fil-ktieb tal-Proverbi kapitlu 27 vers 21 tgħidlek li kull wieħed minna niġu marbula meta niġu mfaħra. Meta tifaħruk lilek kemm inti bravu, kemm taf xi tgħid, kemm taf tkanta, kemm taf tbajjat, kemm taf tkaħħal, kemm taf tirranġa s-siġijiet. Kemm inti, kemm dejjem tfuq, kemm inti pulit, kemm inti ħelu, kemm inti tħuli. Number 1. Idrom Gloria l-Mulej. Grazzi, ningrazzjaw il-Mulej. Gloria l-Ġesu. Ejda b'mod ġenwin, tkunx fake. It-tieni. Qgħod attent. Għax dak il-ħin għandek tentazzjoni biex tintnifaħlek rasek. U dak il-bniedem li għadu kif faħrek, għadu kif poġġilek opportunità biex titkaxkar. Biex titkaxkar. Tħallix id-don li Alla tak isir is-saħta u l-kundanna tiegħek stess. Kollha kemm intkom għandkom doni, kull wieħed minnkom intkom bżonn jużi. U nirringrazzja l-Alla għal kull wieħed minnkom. Immaġina inti li forsi kieku Alla li l-ek tant birkek finanzjarment u għaw nis li Alla birkom finanzjarment u l-bicċa kbir minnom li naf għax ħadmu u rnexxilhom fil-biznis tagħhom u l-mulej birkom l-om il-flus. Imma immaġina inti
tiġi naf fuq jgħada pitada tgħid l-isma. Pastor, jiena n-mulej berikni u isma. Kan nixtru l-art. Nixtru art biex namlu binja ġdida u fejn namlu l-skola u fejn namlu l-uffiċini u fejn namlu il-missjoni li nixtiequ namlu fl-imkien. U inti ismawni. U jiena ma nsemmikx lilek. U qatt ma ntik krittu, u qatt ma ngħidlek fuq il-palk. U ngħidlek nirringrazzjaw il dan il-brother u dan is-sister għax għal ma kinux huma. U inti tgħid ara daqsxejn. Aqqas rekonoxximent wieħed. Oh boy. Ara daqsxejn bajjat is-sala kollha man grazzi. Ara daqsxejn kemm għamilt xogħol hawn. Istra man grazzi naqra grazzi. Ismani, kulħadd ħaqqu grazzi. Ġast toqgħod attent minn dik il-grazzi. U għad attent meta tixtieqhom dawn l-affarijiet. Il-bnedmin kollha jgħaddu minnhom daw, mhux inti jew dak jew l-oħra, kollha kemm aħna. Imma l-Bibja taf x'qed tgħidlek, meta inti tfittex dawn inti tiġi ttestjat f'qalbek. Qed tiġi ttestjat. Mela nsejt x'tgħid inti mhux għall-għallet li għamiltu. Mela ma tafx dak li għamilt għal-Alla xejn mhu moħħli. Anke jekk isir irmiet, xorta ħadd uħu l-istess premju. Illa laqas kemm għamilna xogħol u kemm bajjadna u għamilna dwal, illa allu, sewwa. Inti taħseb għax naf inħaraq daqsek dawa tlift ir-reward, ma tlef l-ebda premju quddiem Alla da. Ma tlef l-ebda premju. U l-allu, pastor, kena dak il-pjanu tan sabiħ fej għamiltu ġara. Pastor, tajtuħu, għalix tajtu, pastor. L-allu kem kien għal-qalbi dak. Mux għan dak tagnisa. Nta l-pjanu kontet tiġi. Nta l-pjanu kontet tiġi. Il-pastor, xamil dak il-pulptu? Xamiltu, tajtu l-forn tal-ħobs. Jena l-għara, mux ħan iġellem iktar. Daqqas kem ħad pieċir nuqot imbajad dan il-pulptu u nuqot nixkatlaħ u inti tmur tarmiħ. Le. Mintix ħataran iktar. Inta l-bicċa njama konti ġi. Inta l-bicċa njama kontaw biex tamid dal-pulptu l-njama. Mintix tinduna li qalbek qed tiġi marbula waħda nuqbis. U għed tiffejli għat-test. U Alla ħajżammok repeater. U waqt li zieħbek ħajkun il-sixth form inti ħatkun għaddej kindergarten xi 6 darbit. Ma jfisser xejn ta' li tiġi poġġi bil-daw. Ejjew ta' hija kmandament li nixxierku. Mot attent. Kemm inbnew kastelli u torrijiet u ġġarfu? Kemm inbnew vilel f'Malta u llum saru kollha appartamenti? Dak kien staġun. F'dak li staġun kien hemm bżonn il-vilel. Issa hemm bżonn l-appartamenti. Issa forsi jiġi għada pedada konna bżonn il-piramidi. Forsi għada pedada jiġi u bżonna konna il-kampijiet tal-ġilda. Għax dal-waqt nsiru l-Afganistan. God bless Afghanistan. And they need blessing, believe me. Tifmu? Alla kienet jarbillek qalbek bid-don tijak. U jekk verament mintix taħdem ma' Alla, inti taħdem għalik għal Alla. Għas-sodisfazzjon tijak, għal-proset li inti tixtieq, għal-premju u r-rikonoxximent li tixtieq tirċievi. U għad ngħidlek, il-laħwa nkoraġġuhom u jgħidulhom grazzi. Imma aħwa meta ġagħti ringrazzjak, tenki tal-li taqdi, grazzi tal-li tindaddaf, grazzi tal-li taqdi fil-medja, grazzi tal-li taqdi fil-għaxir. Kulħadd għandu bżonn. Min jaf kemm jiena ġejt hawnhekk u tħoddux isħassruni. Fejn jiena nħossni għamil pritka bomba u ġo qalbi dan l-ħsieb jidi bada dili. Għarda xej, ħadd ma qal illa passa kelma dik bomba, qatt ma smajt bħala. Min fejn ġibda dik il-kelma? U ħadd ma qal li xej?
Xaru, kaza, men, ma rix niprit kollha iktar. Ħammur niprit kal-ħnieżer. Għara da xej kantan tajt minn qalbi, ħadd ma qalli x'leħen dak. Mulej, ma nistax. Jgħi ħan ikwitja, rajda sekk. Fittex xi ħadd ieħor. Għadek ma tafx kemm niġi testijat. Niġu testijati mali. Dal-weekend ġejt testijati? Nsejtu. Għax għada highlight għalli. Għax daw jaxsbu, xud minnum jaxsbu li huma jiġu testijati, għedhom da. Jaxsbu li ma jiġu testijati. Daw l-eżis, Reverendu Mari u Reverendu Mirjam, għallulkom ħafna affarijiet sbieħ. Pero ħallew ħafna affarijiet li mu mizbieħ barra, biex kunu taf. It's okay, it's okay. It's okay. Kem niġi testijat? U għank inti tiġi testijat? U għank inti li għattara u għattisma dal-messagġ tiġi testijat podista? U għalbek tiġi marbula? U kem inti verament xorta waħda l-est, taqbat iġbik, u tgħid jiena, this is not about me. Dinja is-saltna. Dan li qed nagħmel mhux għall-passer biex jgħidli proset u thank you u jirrikonoxxini jisidinni għall-ikla. Naf. U sabiħ ta' meta ġiġi rikonoxxut, imma jekk jaddilek ħsieb ċanfru mal-ewwel f'isem Ġesu Kristu. Għax dak il-ħsieb is setting you up for a fall. Amen? Atti tal-apostli malajr marru għemme. Alleluja. Oh, gloria li l-akabba missieri. Mela, jien għattilkom biex morru erba, anzi morru fi ktib ta' Atti 2. Mela, Atti 2. Kważi, tista' taqraw il-kapitlu kollu, sewwa? Atti 2 jitkellem fuq meta niżel l-Ispiritu Santu fuqhom. Tiftakru x'ġara meta niżel l-Ispiritu Santu fuqhom? Tiftakru x'ġara? Mela, niżlet qawwa tal-Alla. Li l-ingrazzjaw l-Alla maħniex nieqsa hawnhekk aħna, naraw ta' spiss il-qawwa tal-Alla. Naraw ta' spiss nies jinħelsu. Naraw nies spiss jiġu mimlija bl-Ispiritu Santu jitkellmu bil-lingwa. Naraw nies spiss jinfiqu. Nies spiss jagħtu ħajjithom bil-mulej. Sewwa. Imma xi ħaġa interessanti ġrat fl-Atti tal-Apostli u fejn deret vera l-Ispiritu Santu. Taf ġara? Il-Bibja tgħidlek. Issa aħna nafu li mhux qed ngħixu f'dak l-istaġun, dawk qed jistennew li ġej Ġesu dal-waqt. Imma il-Bibja tgħidlek li kulħadd ingħaqad ġabu l-kol kemm huma flimkien ir-riżorsi kollha tagħhom biex fil-Knisja u daw kollha li saru kollha parti mill-Knisja ħadd minnhom ma kien jonqsu xejn. Għaliex ħadd minnhom ma kien jonqsu xejn? Għaliex meta ħadmu flimkien il-Knisja ma naqasa xejn. Il-Knisja ma tonqasa xejn. River of Love u dawk li huma konnessi missjonijiet knejjes oħra ma' River of Love Malta, fisem Kristu ma jonqashom xejn. Jekk kollha kemm aħna. Ir-riżorsi tagħna, mhux qed ngħidlek jiena mmur battal il-kont tal-bank tiegħek u ġib kollox hawn, insejk il-mulej jgħidlek hekk you better do it. Mux qed ngħidlek hekk. Qed ngħidlek li aħna l-koll kemm aħna nġibu r-risorsi tagħna, talenti, il-ħin, id-doni li Alla poġġielek, l-efforts, is-sagrifiċċji li kulħadd jagħmel daw is-sagrifiċċji. Kulħadd jiena mulej fejn nista' naqdi bid-don tiegħi. Id-don tiegħek qiegħed jibni s-saltna jew ġust qed jibni biss lilek. Hawnhekk hawn minnkom għandkom doni mhux bil-fors tal-lingwi jew tal-mużika, imma għandkom doni f'affarijiet oħrajn, affarijiet materjali, affarijiet naturali. Hawn minnhom hawn bravi min jgħaddi d-dawl.
Għaw min jaf jiksi u jibajjet, għaw min jaf jevangelizza. Aħna l-kol kemm aħna għanna evangelizzaw. Imma għaw min id-don ta' evangelizzazzjoni jispikka fih. Għattifem? Daw kolla, meta ġib daw id-doni kolla fl-imkien, il-kol kemm aħna ingawdu individualment iktar. U s-saltna tikber. U fejn hemm il-għaqda, hemm il-qawwa. U fejn hemm il-għaqda, hemm il-barka tal-mulej preżenti. U l-Knisja kollha ma jonqosha xejn. Amen, halleluja. Grazzi Ġesu. Illum nixtieq ngħidlek inti li Alla poġġa don fik. Li inti parti minn din il-familja River of Love, Malta, Għawdex. Li Alla sejjaħlek hawn. Ippjantak hawn. Ħawlek hawn, gbirta hawnhekk. Fejn qed tikkontribwixxi? Bid-doni li Alla tak. U jekk hemm don li inti tgħid dan ma nistax nuża ħassaltna, allura mhux tajjeb issaqsilek innifsek u tkun sinċiru u nasmih nifsek. Da don kif nista' nuża ħassaltna? Ħantik eżempju. Naf li hawn minnu bravu fl-arti. Ħafna. Għandna aħwa hawnhekk fl-arti huma bravi u għandna xi pitturi anke li jagħmluhom mal-fellowship. Imma jien nagħmel mod minnu bravu fl-arti. Xogħol huwa jagħmel it-tatu. Ipinġi t-tatu fuq in-nies. Bħala Kristjani inti ma tistax tagħmel tatu. Ma tantx ħajt dak id-don, però l-arti xorta għadha fik. Xorta tista' tuża l-arti biex tikkontribwixxi fis-saltna, apparti li fuq xogħolok titkellem fuq Ġesu u tiddedika xogħolok il Ġesu. Qed insemmikom xi ħaġa li pereżempju ċertu affarijiet ma nistgħux nużawhom fis-saltna. Ejn nagħmlu mod li jien naf jiena għandi ħanut tat-tabak. Anke dawk irid isalva l-muli. U inti x'ħad tagħmel? Ħaġġib pakkett tabak b'xejn li kull membru tal-River of Love. Tifhem ma nistax. Tifhem? Allura, ġifieri qed ngħidilkom għax hawn min għandu ċertu mestiere xogħlijiet li huma naqra. Tifhem? Allura meta int għandek xi ħaġa hekk, kieku ngħidlek x'nagħmel jiena kieku jiena u inti. Kieku number one, qalbek bil-forti tgħid isma' mulej jiena nixtieq inti tgħidni xi ħaġa f'ħajti u nixtieq nuża għas-saltna tiegħek. Apparti li nistgħu wkoll naqbad il-ħut naturali biha, nista' naqbad il-ħut spiritwali wkoll biha. Sewwa? Issa jekk hemm xi ħaġa li inti ma tistax timmaġinak li din Alla ħajużak biha, tlobilla Alla jtik xi ħaġa oħra. Tlobilla xhur li Alla mhuwiex ħajħabbir rasu fuq rigward idejat x'jista' jtik. Amen? Alleluja. Jiġifieri hemm affarijiet li inti tista' tagħmel żgur. Sewwa jekk inti jien naf, insomma tgħidkom biżżejjed eżempji, imma jeżistu affarijiet bħal daw li jien naf li Alla jista' jtik xi ħaġa oħra jirriplejsjalek dak id-don jew xogħol għax forsi li inti tbeħħi it-tabak, kull rispett min ibeħħi tabak mhux don, huwa xogħol. Sewwa, u inti tgħid il-mulej, mulej jiena dawn x'nista' nagħmel aħjar. Ħantik idea. Iftaħ kafeterja. Iftaħ kafeterja. Sewwa, jien naf, iftaħ ħanut tal-kodba Kristjani u forsi tista' tbiħ affarijiet oħrajn oġġetti Kristjani f'Malta, m'hawnx Malta. Tafu li m'hawnx ħanut tal-Kristjani Malta? I'm giving you ideas. Tifhmu? Jiġifieri tista' tbiddel ix-xogħol tiegħek li jġib glorja lil Alla u anke tista' taqbad il-ħut għalik biex kollok xtieku. Tagħmel xi ħażin dik. Amen. Halleluja. Imma x'qed tagħmel issa b'dak id-don jew b'dak ix-xogħol jew b'dik il-professjoni qed iġġib glorja lil Alla. One. U qed tibni s-saltna number two u qed tibni l-Knisja. Amen. All right, what I'm saying, Amen. Dan kien messaġġ biex lilna l-kol kemm aħna jpoġġina fuq l-istess paġna u narfu li jisma' inti għandek sejħa, Alla għandu skop fuq ħajtek. Kull wieħed minna huwa prezzjuż quddiem Alla. Kull don li Alla tak huwa biex tibni l-Knisja l-ewwel Pietru 4 vers 10. U x'imkien Alla lilek irid jużak. Amen? Ejn nitolbu. Kulħadd iqum bil-wieqa.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Les li dak li Alla fejrit jużak, inti anke ma tiġix rikonoxxut, anke ma tiġix applaudit, tibqa' xorta taħdem b'qalbek u tagħmel l-aħjar li tista' tagħmel għas-saltna tal-Alla. Amen. Grazzi mille, kulħadd jitlob jgħaj minn qalbek. Eglu missi qaddis. Nirringrazzjak tal-li l-ewwel qabel kollox, inti salvajtni permezz tal-qawwa tad-demm prezzjuż ta' Ġesu Kristu Sidi li ġie mxered għalija fuq is-salib. Ġesu, grazzi ta' din id-don tal-ħajja ta' dejjem. Illum lej fejn jiena nqastek. Forsi fittix l-importanza, pożizzjoni, rikonoxxenza. Meta nsejt li jiena mhux biss qed naħdem għalik imma qed naħdem miegħek biex nibni s-saltna tiegħek u b'dak id-don li inti fdajtli biex insaħħaħ il-Knisja tiegħek u l-poplu tiegħek mhux għal-rikonoxximent jew għal-prosit imma biex il-glorja toħodha kollha int. Jekk kien xi darba żbaljajt u fittix dil-glorja u l-krittu u l-applaus u l-pożizzjoni mula jaħfilli. Għatin il-grazzja li nibqa' umli taħt il-qawwa ta' jdejk u użani fid-doni u t-talenti li inti poġġejt f'ħajti. Xwara kollox huwa tiegħek mulej. M'hemm xejn li natajtu li l-nifsi, kollu irċivejtu b'xejn bħala don minn għandek. Birku u qazzu. U niddikjara li Ġesu Kristu għal mulej fuq ħajti u fuq dak kollu li inti f'dajkli millum il-qudiem f'isem Ġesu Kristu. Amen. Alleluja. Halleluja. Amen. Pija, narakom iżazaħwan ħeġiġkom ejjew dan il-weekend għal-healing service, ejjew bil-ġuħ. Grazie Ġesu. U d-don li Alla f'dak u żomm għal-glorja tal-Alla. Amen. U narawkom is-sibt jekk Alla jrid. Paċi magħkom iżazaħu. God bless you.